Daħal fit-tieni jum tiegħu komplew il-proċeduri fil-ġuri ta' Jorgen Fenek mix li hu l-mandant ewlieni fil-qtil ta' Defni Karwana Galizja lura fis-16 ta' Ottubru tal-2017 fil-Bidnija. Kien għal-ħabta tal-10 neqsin kwarta filgħodu meta bdiet is-seduta tal-ġuri quddiem l-imħallef Edwina Grima. B'disa ġurati u 6 ta' riserva jridu jikkonkludu id-destin ta' Fenek. Minkejja dan fil-bidu tqajmu numru ta' punti legali mill-avukati bl-imħallef tordna lill-midja ma tirrapporthomx u sospendiet is-seduta l-ftit ħin. Lura fl-awla bdiet tinqara r-rekwiżitorja tal-prosekuzzjoni mill-avukat Ent Nivella mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Fost l-oħrajn u spjega lil ġurati kemm hu importanti r-rwol tal-Avukat Ġenerali waqt li reġa' ta' wkoll rendikont tal-att tal-akkużi li nqara fis-seduta tal-erba'. U spjega li l-prosekuzzjoni se tressa qatt ta' provi fosthom ix-xhieda ta' Melvin Tewma u Vince Muscat magħruf bħala l-Koħħu, kif ukoll recordings li kien ħatewma ta' konverzazzjonijiet bejnu u bejn l-akkużat wara li kien twettaq l-omiċidju u saru l-ewwel arresti. Ingħad li f'dawn ir-recordings fost l-oħrajn Fenek jinstema' jgħid jien għamilta, waqt li Tewma jinstema' jgħid u tajtni 150,000 euro fejn Fenek qalu li jiftakar. Qal ukoll kif fir-recordings li saru fit-Torri ta' Port Tomaso Fenek jinstema' jgħid li jasal jitfa' l-vittma għal-isfel u ma jiddispjaċieħx. Fil-waqt li spjega l-akkużi li qed jiġi mixli bihom Fenek, l-avukat Vella tenna li hemm matta esperti, fosthom forensiċi u esperti internazzjonali, uffiċjali tal-pulizija u investigaturi li se jiġdu fil-ġuri u se jiġu eżebiti wkoll numru ta' dokumenti, inkluż minn ċets. Waqt li kienet jindirizza lill-ġurija u qal li jemmen li hemm biżżejjed provi biex Jorgen Fenek jinstab ħati. Qal li jemmen ukoll li fil-waqt li jidisfatta li bniedem innoċenti jinstab ħati, tant ieħor jidisfatta jekk bniedem ħati jinstab innoċenti, speċjalment f'omiċidju ta' dan il-kalibru. Il-ġuri kompli l-ġimgħa mid-9 ta' filgħodu.